L-aħħar stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir li sar f'Settembru li għadda wera li l-istazzjon nazzjonali TVM u l-aktar stazzjon segwit fil-Gżejjer Maltin. L-istħarriġ wera li fuq it-television il-Maltin isegwu l-aktar l-aħbarijiet. Imbagħad id-drama u t-tielet l-aktar popolari huma l-programmi ta' diskussjoni jew li jitrattaw ġrajiet kurrenti. Ir-riżulta wkoll li l-ħin bl-ogħla telespettaturi kien bejn 8 u 8 nofs ta' filgħaxija bi kważi 221,000 telespettatur. Fir-rati medji tal-udjenzi fuq ġimgħa Net TV kellu l-ogħla sem. Dwar l-aħbarijiet ħareġ l-sors preferut u t-television, l-aktar bulettin segwit u dak ta' TVM. U Radio Malta u fost l-ewwel 4 stazzjonijiet tar-radju preferuti għall-aħbarijiet lokali. Mill-istħarriġ tal-awtorità ħareġ ukoll li 70% jisimgħu ir-radju. L-aktar stazzjon segwit kien One Radio segwit minn Calypso u warajh Net FM. Fir-rati medji tal-udjenzi fuq ġimgħa One Radio kellu wkoll l-ogħla sem. Ir-riżulta wkoll 30% tal-Maltin biss jaraw kontenut online bil-Malti. Facebook jibqa' l-pjattaforma dominanti, segwit minn YouTube.